6.6 miljun euro huwa dan l-ammont ta' fondi se jibbenefikaw minnhom il-bdiewa. Fondi mmirati li jservu ta' għajnuna għal-bdiewa biex jtejbu l-kundizzjonijiet, l-infrastruttura u l-opportunitajiet li għandhom. Fost oħrajn biex ikollhom aċċess aħjar għar-raba fil-waqt li jkunu jistgħu jtejbu l-kontribut tal-għelieqi tagħhom għaż-żamma tal-ħamrija u l-biodiversità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Dr. Aaron Farrugia, tkellem dwar l-importanza li l-Fondi Ewropej jagħmlu differenza f'ħajjiet iċ-ċittadini. L-importanti huwa l-Fondi Ewropej jkomplu jagħmlu differenza għal kull individwu u jilħqu lil kulħadd. Illum qed inħabbru fil-fatt permezz tal-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali madwar 7 miljun euro għal bdiewa raħala u kunsilli lokali. Fondi li se jkunu qed jimplementaw żewġ miżuri ewlenin. Bl-ewwel miżura se tagħti għajnuna lil kunsilli lokali u entitajiet oħra biex ikunu jistgħu jimplementaw proġetti li permezz tagħhom tittejjeb l-aċċessibilità f'madwar 70 triq rurali. Miżura li ġew allokati għalija 5.7 miljun euro li minnhom se jkunu qed jibbenefikaw aktar minn 1400 bidwi u 17 il-kunsill lokali. Ser inkun qegħdin nagħmlu numru ta' toroq ġewwa il-kampanja toroq li ġew anke identifikati mill-Kunsilli Lokali tagħna sabiex għaliex huma jafu l-aħjar mill-bżonnijiet tal-lokal tagħhom sabiex il-bdiewa tagħna ikollhom aċċess aħjar għal ġewwa l-għelieqi, għal ġewwa r-raba, għal ġewwa l-irsiset tagħhom. L-għan tat-tieni miżura huwa li jkun hemm investiment li jinkludi restawr tal-habitats, il-pajsaġġi, il-konservazzjoni tal-ħamrija u l-immaneġġjar tal-ilma. Miżura li se tkun qed tindirizza wkoll il-bżonn ta' restawr tal-ħitan tas-sejjeħ. B'din il-miżura se jkun qed jibbenefikaw minnha madwar 18 bidwi u kunsill lokali wieħed b'allokazzjoni ta' 914,000 euro. Qegħdin indirizzaw fil-fatt 15,000 metru kwadru ta' ħitan tas-sejjeħ biex dawn intejbuhom biex ikollna soil protection imma wkoll nipproteġġu il-biodiversità tal-pajjiż tagħna, tal-għelieq tagħna. Dawn kollha flimkien komplu jgħinu biex intejbu il-ħajja tal-Maltin Rawċin, nindirizzaw l-sfidi li għandna imma wkoll il-bdiewa raħala li għandhom sfidi diġà ta' klima u oħrajn ngħinuhom kif nistgħu bil-permezz tal-fondi Ewropej. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bidja u s-sajt Clint Camilleri qal il-Gvern għaddej b'ħidma biex jikseb aktar fondi Ewropej ta' dan it-tip taħt il-pakkett ta' fondi li jibda fl-2020. Fondi bħal dawn jagħtuni lili biex ngħidu hekk sodisfazzjon immens għaliex propjament nkun nistgħu anke ngħinu lill-bidwi b'mod indirett kif ukoll b'mod dirett.